Il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija qal l-ħsieb tiegħu huwa li jniżżel lin-nies fit-toroq, xeni sinonimi mal-aħħar sentej tal-Partit Nazzjonalista fejn kważi ta' kull nhar ta' ħadd kien iniżżel in-nies fit-toroq. Dan kien il-messaġġ ta' Adrian Delija lil partitarji nazzjonalisti l-ħadd filgħodu fil-Gażin Nazzjonalista tas-Siġġiewi. Jekk hemm bżonn immorru l-qorti, immorru. Jekk hemm bżonn ninżlu fit-toroq, ninżlu. Jekk hemm bżonn illi niġu aħna biex nieħdu dak li huwa tagħna. Ħaniġu. Jum wara r-reshuffle tax-Shadow Cabinet li kompla joħloq aktar inkwiet fil-Partit Nazzjonalista, Adrian Delija li spiċċa ostaġġ tal-fozzjoni tal-ex kap nazzjonalista Simon Busuttil spiċċa juża l-lingwaġġ aħrax li kien juża l-kap ta' qablu. Dan bilan li jipprova jtaffi ftit mill-inkwiet u l-qasma li dejjem qed tikber fil-Partit Nazzjonalista. Maħna ħanifqu qatt niġildulu. Irridu nqumu flimkien. Irridu nkunu leħen wieħed. Il-laqa politika kienet indirizzata mid-deputat nazzjonalista Chris Sajt li kien ikkontesta għal kariga ta' kap. Konxju tal-qasma interna li għandu fil-partit, Adrian Delija uża din l-attività sabiex jipprova juri li hu Sajt huma maqudin. Taf x'inhi d-differenza bejn il-Partit Laburista u l-Partit Nazzjonalista? Illi l-Partit Laburista dejjem kien ibbażat u ffokat biss fuq il-persuna tal-mexxej tiegħu. Aħna ibbażati fuq il-prinċipji, il-valuri sodi, morali tagħna u allura jien u Chris Sajt maħniex edewa, maħniex avversarji, imma aħna soldati tal-istess prinċipju. Aħna soldati tal-istess valuri. Aħna soldati li nippreservaw l-istess morali. Grazzi Chris. Irridu nqumu flimkien. Irridu nkunu leħen wieħed. Adrian Delija marjuħu bidejn Chris Sajt. B'nies qrib Adrian Delija infexxew jgħidu Delija Delija. Madankollu Chris Sajt għamel diskors ta' 15-il minuta battuti kontinwi lejn Adrian Delija. Bl-istess argumenti li kien juża tul il-kampanja għal ħatra ta' kap, Sajt fakkar lil Delija kif ilu fil-Partit Nazzjonalista għal snin twal, għal kontrarju ta' Adrian Delija li tfaċċa fil-Partit Nazzjonalista f'Ġunju li għadda. Jien illum qiegħed hawn magħkom fil-Partit Nazzjonalista kif dejjem kont jien issilni niġi elett. Min għawdex għal dawn l-aħħar 3 elezzjonijiet, ir-risposta hija ċara. Chris Sajt qiegħed hawn magħkom mal-Partit Nazzjonalista kif kont dejjem sa minn ċkuniti. Intant Adrian Delija ftaħal bir-reshuffle li għamel u kif ħoloq portafoll ġdid dak li Simon Busuttil se jkun kelliem għal governanza tajba. Qed noħolqu prinċipju ġdid, portfoll ġdid propja tal-governanza it-tajba. Delija tkellem dwar governanza tajba fl-istess jum li sar magħruf li jinsab fi proċess biex jixtri proprjetà ġdida fis-Siġġiewi. Minflok ma jħallas 80,000 euro f'taxxi dovuti lit-taxpayers Maltin u Għawċin għal bosta snin.